Il-Belt Valletta ntgħażlet bħala l-isbaħ belt fl-Ewropa kollha skont ir-Reader's Choice Awards għal din is-sena tal-magazzin speċjalizzat Condé Nast Traveler. F'dan l-istħarriġ l-eluf ta' vjaġġaturi u qarrejja tal-magazzin intalbu jsemmu l-bliet preferuti tagħhom li ma jiddejqu qatt iżuru darba wara oħra. Fit-tieni post bħala l-isbaħ belt fl-Ewropa ġiet Oslo, il-kapitali tan-Norveġja, waqt li fit-tielet post ġiet dik Awstrijaka Vienna. Isegwu Copenhagen fid-Danimarka u Madrid fi Spanja. Minkejja dan, mill-voti li jirriflettu diversi kategoriji ta' soddisfazzjon fl-bliet Ewropej, il-Belt Valletta mill-ġdid tiddomina. Dan hekk kif fl-aħħar ġimgħat ukoll il-port il-kbir ġie klassifikat bħala l-isbaħ wieħed fid-dinja skont vjaġġaturi tal-cruise liners. Ir-rivista internazzjonali speċjalizzata fl-ivvjaġġar kull sena twettaq dan l-istħarriġ fost il-qarrejja tagħha biex sussegwentament tiddikjara dawk l-bliet li jkunu impressjonawhom l-iżjed. Condé Nast Traveler tenna kif l-arkitettura barokka li tiksil faċċati tal-belt u l-baħar kaħlani li jdawwar il-pajjiż serqu qalb il-maġġoranza tal-qarrejja tiegħu bl-akbar punteġġ għall-Belt Valletta, li hi wkoll parti mill-lista tal-Wirt Dinji tal-UNESCO. L-inqas ivvotati fl-istħarriġ kienu Praga fir-Repubblika Ċeka, Budapest fl-Ungerija u Venezja fl-Italja.